Kien fis-7 ta' Ottubru li għadda li l-Awtorità tal-Protezzjoni tal-Embrijun ġiet informata li ftit jiem qabel kien hemm omm li bdiet il-proċess tal-IVF u li kienet f'kundizzjoni tas-saħħa mhux tajba. Għaldaqstant dan kien ifisser li ma setax isir it-trasferiment lura tal-embrijuni li kellha fertilizzati. Dwar dan fissritilna aktar fid-dettall Simona Tart, Direttur Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Protezzjoni tal-Embrijuni. Staqsina x'jiġri mill-embrijuni minn dak l-istadju l-qudiem. F'każ li l-omm titlef ħajjitha bi provvediment fil-liġi, Tart qalet li dawk l-embrijuni jkunu jistgħu jingħataw għall-adozzjoni. Hija qalet ukoll li f'Mater Dei mindu beda s-servizz tal-IVF minn Jannar tal-2015 sa ġimgħa ilu saru 386 ċiklu tal-IVF. Minnhom 42 mara diġà weldu tarbija, 37 oħra qed jistennew li jkollhom wild u 40 oħra li għadhom kif lestew il-proċess il-ġimgħa l-oħra qed jistennew riżultat biex jaraw x'ħajkollhom tqala jew le. Faħret ukoll investiment li dejjem qed jiżdied f'dan il-qasam. Żiedet issostni li xogħol l-awtorità mhuwiex biss li jipproteġu l-embrijuni.